Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello Bella jisemmilkom u jagħtikom merħba 13 il-programm mis-sensiela id-bassir. Programm li qiegħed joħroġ tista' tgħid ftit minuti wara l-aħħar konfront il-Hamrun Spartans kellhom fil-UEFA Conference League kontra Samuspor. Kif mistenni, sfortunatament it-tim Malti tilef il-konfront mit-tielet ġurnata tal-UEFA Conference League bl-iskor ta' 3-0 kontra dak Tork. Matul dan il-konfront nistgħu ngħidu hekk rajna superjorità evidenti mit-tim ta' Samuspor bil-goals illi jiġu preċiżament fit-18 minuta permezz ta' Carlo Holse, fis-57 minuta permezz ta' Emre Kilnitz u fis-76 minuta permezz ta' Marius. B'din ir-rebħa ta' Samuspor momentanjament telaw fl-ewwel pożizzjoni Hamrun Spartans mingħajr punt, mingħajr gowl, imma bil-fatt illi qatt fadal żewġ logħbiet minn tlieta illi minnhom jistgħu jiġbru mhux biss goals imma fuq kollox punti. Dan għaliex fl-aħħar ġimgħa ta' Novembru tim ta' Giacomo Modica jrid jilab kontra il-Lincoln Red Imps ta' Ġibilta fl-Istadium Nazzjonali qabel ma mbagħad f'Diċembru jkun il-konfronti kontra Shakhtar Donetsk tal-Ukrajna fl-Istadium Nazzjonali u wkoll jalqu l-impenji tagħhom fit-18 ta' Diċembru għand Shelbourne Rovers ġewwa l-Irlanda. Dak kien kollox min-naħa tiegħi għal din il-parti tal-programm id-bassir u nħalli il-linja lil Roberto De Brincato Karl Parnis biex jituna wkoll il-previżjonijiet tagħhom għal dawk li huma il-logħbiet tal-futbol internazzjonali. Infakkarkom ukoll fil-messaġġ tal-isponsor tagħna Ejja Bet ħudu pjaċir, ittantaw xortikom imma dejjem ilabu b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. Ejabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. U nilqakom għal din il-ġimgħa. Jiena se nieħu ħsieb nitkellem fuq żewġ logħbiet li għandna mill-kampjonat tas-Serja minn il-ġimgħa. Iż-żewġ logħbiet li għażilt mad-derbi della Mole bejn Juventus u Torino tintlab is-Sibt fis-6 ta' filgħaxija u l-logħba l-oħra hija Inter kontra Lazio li se tintlab il-Ħadd fid-9:15 ta' filgħaxija. Infakkarkom li dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' Ejja Bet. Torino Juventus, derbi huwa dejjem logħba miftuħa l kull riżultat. Logħba li l-istorja Torina li kien hemm okkażjonijiet fejn il-logħba kienet waħda bilanċjata. Logħbiet mimlin emozzjoni, kien hemm logħbiet oħra fejn fil-maġġoranza tal-każi Juventus kisbu rebħiet kbar. Niftakar pereżempju fl-era ta' Lippi l-5-0 Vivialli jiskurja hat-trick, ġifieri dawn huma logħbiet li bħal kull derbi ieħor huma miftuħa l kull riżultat. Min kelli l-okkażjoni darba nattendi għal derbi Juventus Torino li kien intlab fl-Olimpico ta' Turin fi żmien meta Juventus kienu mmexxija minn Claudio Ranieri. Juventus wara l-ħatra ta' Luciano Spalletti bdew brebħa away għand Cremonese. Fost il-ġimgħa
spiċċaw fid-derrota 1-1 kontra Sporting Lisbon fiċ-Champions League, però fiż-żewġ logħbiet diġà deret tliet ta' coach ta' esperjenza bħal Spalletti. Fil-waqt li Torino wara bidu diżastruż jidher li qed jirpiljaw bil-mod għalkemm fl-aħħar ħarġa tagħhom f'darhom kontra Pisa kellhom iwettqu rimonta ta' żewġ goals wara li spiċċaw fi żvantaġġ doppju kmieni fil-partita. Żgur li ħadd tkun logħba interessanti u ovvjament Juventus jimmiraw li jiksbu l-ewwel rebħa taħt it-tmexxija ta' Spalletti fl-Allianz Stadium biex bekk iżommu l-pass mat-timijiet ta' qabilhom. Inter Lazio logħba wkoll interessanti, żewġ timijiet li ġejjin minn rebħa. Inter barra minn darhom kontra Verona rebħu b'mod drammatiku b'gowl fil-ħin miżjud b'autogol fil-ħin miżjud. Logħba li wkoll qajmet xi ftit ta' kontroversja. Fil-waqt li Lazio ukoll wara bidu kemm xejn negattiv issa bdew jirpiljaw minkejja l-bosta problemi amministrattivi li għandhom. Ovvjament coach bħal Sarri jidher li qed jirnexxielu xorta waħda iwassal lit-tim tiegħu biex jirnexxielu jikseb riżultati pożittivi. Id-tbassir tiegħi għal din il-ġimgħa ħanibdew bl-odds ta' Ejjabet. Juventus Torino rebħa għal Juventus qiegħda 1.51, draw 3.93 u rebħa għal Torino 6.60. Jiena d-tbassir tiegħi hawnhekk mhux bħala supporter Juventin qed nitkellem imma bħala opinjonista tal-futbol nara l-Juventus favoriti li jiksbu 3 punti biex kifet l-ewwel iżommu l-pass mat-timijiet ta' qabilhom. Inter Lazio rebħa għall-Inter qiegħda 1.41, draw 4.80, rebħa għall-Lazio 6.40. U anke f'dan il-każ id-tbassir tiegħi huwa li Inter huma l-favoriti u eventwalment jiksbu 3 punti minn dan il-konfront għalkemm nemmen li mhux se tkun logħba faċli. Jiena minn tiegħi għallum daqshekk nirringrazzjakom ġdid tal-attenzjoni u nawguralkom il-lejla tajba. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejjabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejjabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Il-ħbib tagħna kif aħna dal-għodu Karl Parnis isellem lil dawk kollha li jsegwu il-programm mit-tbassir, il-programm sinonimu mal-ġurnata tal-ħamis. U għal din id-darba id-direttur oġbu jagħtini l-inkarigu li nitkellem rigward il-Premier League Ingliż fejn ħansibu il-logħba bejn Tottenham u Manchester United kif ukoll il-logħba bejn Manchester City u Liverpool. Mela, il-logħba Tottenham Manchester United. Il-logħba Tottenham Manchester United ejjabet.com tawna dawn il-bets. Rebħal Tottenham imħalsa 2.47, draw imħallas 3.67 u rebħal Manchester United minn away qed jgħidulna li hija mħallsa 2.55. Karl Parnis jaħseb fuq din il-partita. Partita li minn dejjem ikollha interess għandek it-tim ta' Londra bi-storja partikolari kif ukoll dik ta' Manchester United li għalkemm dan l-aħħar ma tantx kienu qed juru xi wried pożittivi biss ħadd ma jista' jikkanċella l-unuri li kiseb dan il-klabb. Fl-opinjoni tiegħi jiena nazzardanit li iktar tkun logħba ta' draw. Min jaf x'ħejġri? Naqqas jien hekk naħseb għalkemm tawa l-highest odd ejjabet.com jien nemmen li għandha tkun logħba ta' draw. Biss fil-konfront ieħor għalija il-konfront tal-ġimgħa
il-konfront li dan l-aħħar kien ifisser ir-rebbieħ tat-titlu tal-kampjonat Ingliż għandna lil Manchester City versus Liverpool. Fejn Manchester City jibdew favoriti għal din il-logħba botta 1.8 għal kontrarju tal-Liverpool li dawn jekk tilabtu ġifieri minħabba l-fatt li l-Liverpool u away il-bet jasmata ta' 3.73. Fil-fatt Umbat insibu bet.com tawna li inti terbaħ 4.00 f'kas tiġu draw. Opinjoni tiegħi jien nemmen li għalkemm il-Liverpool għadhom kif ġejjin minn werja impeccabli u rebħu saħansitra li Real Madrid, nemmen li għal dan il-konfront Liverpool jafu joħorġu terdifa u nikkonferma allura dak li qed ibassru bet.com. Mela, allum m'għandi xejn nżid, ġast infakkarkom li ejjem ilabu b'mod responsabbli. Il-lob jafik issirlek ħajtek, aħna li ringrazzjawhom li bet.com tal-li qed jgħinu l-programm tagħna, iżda wkoll ejja infakrukom biex tkunu responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.